Qed nistennew li din is-sena Black Friday ġib domanda b'saħħitha bħal snin passati. Kien dan is-sentiment ewlieni li ħareġ minn tliet stabilimenti ewlenin li dan l-istazzjon tkellem magħhom b'antiċipazzjoni għall-offerti marbutin ma' Black Friday. Dan l-avveniment sar aktar popolari mal-istabilimenti u xerreja Maltin fl-aħħar snin għalkemm din it-tradizzjoni ilha li bdiet għal 20 ta' snin fuq in-naħa l-oħra tal-Atlantiku mal-100 sena ilu. Hawnhekk simili għal dak li jiġri madwar id-dinja kollha, il-ħwienet jagħtu bidu għax-xiri marbut ukoll mal-festi tal-miliet, iżda mhux biss, b'iskontijiet b'saħħithom. Aktar reċenti f'pajjiżna qed isiru aktar popolari l-iskontijiet fuq prodotti matul ix-xahar ta' Novembru kollu, kif jispjegaw il-manager ta' showroom Daniel Karwana u l-imprenditriċi Sonja Bela li tkellimna magħhom fl-aħħar jiem. Bħalissa għaddejn bil-kampanja tal-Black November, inna bdejna jagħmel bidu ta' Novembru ovvjament. Sejrin tajjeb ħafna, kien hawn domanda tajba ħafna, nistennew ovvjament iktar lejn l-aħħar ta' Novembru, jiġifieri n-nies għandhom ċans l-aħħar tax-xahar biex jigwadanjaw minn discounts prices. U bħal kull sena nistennew li jkunu sejrin tajjeb ħafna. L-ewwel 15 kienu tajbin ħafna, kienu ta' suċċess nista' ngħid. Saret li l-poplu Malti ifittixa ħafna. Aħna nista' nassigurak li nagħmlu skontijiet tajbin ħafna biex nagħmluha iktar attrajenti u minn kif qed juri x-xogħol jidher li l-15 l-oħra li baqalu x-xahar ta' Novembru se jkunu suċċess ukoll. Madankollu għad fadal ukoll stabilimenti li l-iskontijiet iżommu mal-ġranet li huma eqreb lejn il-Black Friday li din is-sena se taħbad nhar id-29 ta' Novembru. Dan bilan li jħeġġu aktar nies jibbenefikaw minn skontijiet akbar. Aktar dwar dan tkellimna mal-manager tal-bejħ John Zammit. Nistennawha bħas-soltu dejjem tkun tajba sena wara sena. Ġat inħossu fil ta' domandi jisaqsuna meta ġejjin, meta ħad tibdew il-Black Friday, x'inhuma l-offerti. Aħna dejjem inħalluha on the day, nibdew on the 28 imma li jkun il-ħamis u nispiċċaw on the 2nd December li jkun ngħidulu Cyber Monday.